Inselmilkom. Illum il-ħamis 24 ta' Diċembru lejlet il-miliet. Nilqakom għal qudiesa b'Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Mulej, illum waqt li nistennew it-twelid tiegħek infaħruk u nitolbuk tajna nikbru fl-arfin tal-ħniena u l-imħabba tiegħek għalina. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Wasanna fl-aħħar sigħat tal-Avvent. Mill-lejla bil-qudiesa tal-Fġili nibdew iċ-ċelebrazzjoni tal-Miliet tal-Mulej. Illum bistennija kbira inħarsu lejn il-jum qaddis tat-twelid ta' Ġesu u nitolbu li fil-qalb tagħna jitwielet ma jitwielet l-ebda idolu ta' din id-dinja. Il-qalb tagħna hija maxtura fqira, il-Mulej lest jiġi biex jisalvana. Ejjew nitolbu maħfra lill-Alla ta' dnubietna kollha minn ma jistax iqer dawn il-ġranet nistiednu li f'dan il-mument nagħmlu l-koll qatt tal-indiema fil-qalb tagħna u nitolbu l-Mulej iħenna lina, nagħmlu proponiment li malli jkollna ċans inkunu nistgħu nersqu għal qrar anzi saċerdot. Din ix-xewqa qawwija l-Mulej jimlina bil-grazzja tiegħu u bil-maħfra tiegħu u nitolbuh iħenn tas-sew għalina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt miljieti, tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Ħaffef nitolbuk Mulej Ġesu la tiddawwarx. Biex aħna li nittamaw fit-tjubitek ikonna l-għajnuna u l-faraġ tal-miġja tiegħek. Int li tgħix is-Saltan mal-Missier flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Meta s-Sultan David mar joqgħod f'daru u l-Mulej serħu mill-edewwa kollha ta' madwaru, is-Sultan qal lil Natan il-Profeta: Issa ara jiena qiegħed f'dar ta' ċedru u l-arka ta' Alla qiegħda f'nofs ta' tinda. U qal Natan lis-Sultan: Kull ma għandek fi ħsiebek li tagħmel mur għamlu għax il-Mulej miegħek. Imma dak il-lejl stess ġiet il-kelma tal-Mulej lil Natan u qallu: Murejt lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-Mulej, se tibnili int dar biex noqgħod fiha? Ara, jiena ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih. U meta int iridt l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jiena nibnilek isem kbir jiġbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post tal-poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdhom hemm fejn jammar bla biża'. U ma jaksuħx iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem. Jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael.
u nserħek mill-edewwa tiegħek kollha. Lilek imbagħad il-mulej jagħtik kelma li jibnilek dar. U meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missierietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Jiena nkun għalih missier u hu jkun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fomm il-fedeltà tiegħek. Għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem. B'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għamilt mal-patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tjieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem u l-patt tiegħi jibqa' miegħu sħiħ. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. O xemx tiela, dija tad-dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Zakkarija missier Ġwanni imtela bl-Ispirtu Santu u beda jħabbar u jgħid. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-dissin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u mill-dejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef l-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna mill-idej l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha, bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu tul ħajjitna kollha. U int tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktar għoli għax tmur qabel il-mulej biex tgħijilu triqatu, biex taraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubietom. Mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tila. Ħajdawwa lil min sab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim. Dan il-kantiku sabiħ li l-Knisja titlob kuljum ma' sbieħ il-jum huwa il-kantiku ta' missier Ġwanni il-Battista ta' Zakkarija. Zakkarija missier Ġwanni. L-isem stess Zakkarija jfisser Alla jiftakar. Aħna minn dan l-er Zakkarija, Zakar, għandna biss iż-żokra li hija t-tifkira tal-om tagħna. Minn hemmhekk ġejja l-er taż-żokra li hija wkoll l-istess er tal-isem Zakkarija li Alla jiftakar. Bħalma aħna niftakru fl-ommijiet tagħna meta nħarsu lejn iż-żokra, hekk ukoll l-isem tal-papà ta' Ġwanni
jgħid li Alla jiftakar fina. Fil-fatt, u stess janni, b'xi mod anke b'ironija fuq ismu, bekk juri ħnina ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Imma irridu niftekru wkoll li l-ewwel qari ma jintażilx għal xejn, illum fl-ewwel qari li smajnieh ukoll il-ħadd li għadda hemm il-wieda tal-profeta Natan lil David li Alla se jibnilu dar u fil-fatt Zakkarija stess jgħid ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. L-għanja ta' Zakkarija tfakkar il-weda lil David kif ukoll tfakkar il-weda lil Abram. Il-weda lil Abram hija tant importanti li nsibuha wkoll fl-għanja ta' Marija fil-Magnificat. Ftakar fil-patt u ftakar fil-ħniena lil Abram. Għax Abram huwa missierna fil-fidi. Ġesu stess meta jikber ifakkar lil Fariżej li Abram ra il-ġranet tiegħu u feraħ. Aħna llum lejliet il-miliet filgħodu qegħdin infakru għalhekk Zakkarija li l-mulej ma jinsiex il-wedit tiegħu u li dan il-lejl qaddis tal-miliet li se niċċelebraw minn hawn ftit sigħat oħra iwettqu proprju l-wedijiet li kien għamel magħna l-mulej. Li huma wedijiet ta' ħniena. Kemm Marija fil-Magnificat kif ukoll Zakkarija fl-innu li aħna ngħidulu Benedictus għaliex bil-Latin imbierek l-ewwel kelma hija Benedictus ifakru il-ħniena tal-mulej. Bekk juri ħniena ma' missirijietna. Kemm ħaġa sabiħa li niftakru wkoll li għalkemm it-tifel tiegħu ta' Zakkarija u ta' Elisabetta ridu jsemmuh għal missieru Zakkarija jiftakar fil-kelma tal-anġlu. Libnek issemmih Ġwanni, Joħanan, xi jfisser dan li sem sabiħ ta' min ħejja triq għal mulej Ġesu. Alla ħanin, Joħanan, Alla ħanin. U hekk nibdew nifirħu b'din il-ħniena kbira li għamel magħna il-mulej li jibgħat il-libnu bħax-xemx tiela. F'dawn is-sigħat li ġejjin meta nitolbu t-talb tal-Knisja nifirħu bit-twelid tal-mulej li jiġi jżurna bħax-xemx tiela. Dawn huma l-ġranet fejn il-jum jibda jikber, ix-xemx tirbaħ fuq id-dlamijiet tal-lejl. Ir-Rumani kienu jagħmlu festa kbira għas-Sol Invictus, ix-xemx li ma tintrebaħx. U dan huwa l-oriġini tal-milied, din hija l-festa li aħna qegħdin niċċelebraw. U fil-profezziji Ġesu li skont Malakija jissemma ix-xemx tal-ġustizzja, il-mulej huwa bħax-xemx tiela imma wkoll bħax-xemx ħireġ minn kamartu, ħirġa minn kamartu biex tiltaqa' mal-umanità. Għalhekk biex ngħidu hekk minn hawn ftit ieħor nilħu l-qofol ta' din il-festa li hija wkoll festa tad-dawl. Festa tar-rebħa tax-xemx fin-natura, imma x-xemx hija ġbija tal-mulej li ġie żdurna bħax-xemx tiela. Aħna li nibdew niċċelebraw minn hawn ftit sigħat oħra ir-rebħa tax-xemx tal-ħniena, tax-xemx tal-ġustizzja li hija l-fedeltà ta' Alla lejn il-bnedmin, ejjew nitolbu li bil-ħina tiegħu il-mulej jkeċċi mill-qlub tagħna id-dlamijiet tal-ħażen. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna morda bil-pandemija fid-dinja kollha, mhux pajjiżna biss. Nitolbu għal dawk li ħallewna fl-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. U nitolbu wkoll għall-qraba tagħhom li dan il-milied se jkun għalihom milied ta' luttu. Niftakru li l-mulej sit il-ħajja huwa l-uniku tama ta' ħutna il-mejtin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej
li f'dawn il-ġranet ta' rigali u ta' hampers u ta' ħafna tensjoni minħabba daw l-affarijiet ma ninsewx li l-ikbar rigal huwa l-mulej Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-familji kollha tagħna, kulħadd fl-għoża ta' daru biex ninġabru wkoll madwar il-maxtura ta' Ġesu Bambin u niftakru li huwa l-veru sens tal-miliet. Dak kollu li hemm madwar huwa dettall ħdejn il-ħniena tal-ħarsa ħanina tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew insellmu lil Marija f'dawn is-sigħat ta' qabel it-twelid ta' Ġesu, it-tensjoni ta' Marja u Ġuseppi li ma jsibux post xieraq fejn l-om tista' twellet, dan il-miliet tant ikkumplikat biċ-ċensiment li jried Awgustu, u niftakru li kif kien ikkumplikat il-miliet tagħhom l-ewwel wieħed, hekk jaf ikun ikkumplikat il-miliet tagħna, imma nibqgħu nittamaw fil-ħnina tal-mulej. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tagħna biex it-qarbina tagħna bihom tnaddafna minn ħtijietna u jkun jistoqilna nistennew b'qalb safja il-miġġa glorjuża ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar ossa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wrieħ meta wasal. U jagħtina li bil-fer nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs ratti l-ħajr qassam.
tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru m-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, ma' San Ġwan Battista, il-ġenituri tiegħu Elizabetta u Zakkarija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħu sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Da tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna jistaqbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi.
Danu l-ħaruf talla. Danu li neħi n-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna r-ruħ bid-doni tiegħek tal-għaġeb, għatina mulej li kif qegħdin nitħejjew għat-twelid imqaddes ta' ibnek ukoll hekk ferħ kbir niksbu id-doni tiegħu ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għat-tfal kollha tagħna, għat-tfal kollha tad-dinja. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum matina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru min tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp sabu l-Ġesu fit-tempju jitkellem mal-orrief. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum matina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
La ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Gloria l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għall-wied ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisa Umm Alla Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missirna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatik ikulli titint kif issemek daflar. Obsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Umm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om il-ħnina, Itlob għalina. Om il-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġe, Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' de, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob
Itlob għalina. Faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnesla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Inna lina. itlob għalina għaddisom malla, Xikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża l-Verġni Marija inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Alpsafja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li qimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Birom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazzam makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fil-11:15 fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina jibda l-uffiċċju tal-qari u l-kant tal-anijiet tal-miliet. Wara, f'nofs il-lejl, l-Arċisqof Charles Scicluna jiċċelebra qudiesa fis-solennità ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Din se tixxandar fuq TVM u online fuq knisja.mt. Għada, jum il-miliet, fid-9:09 ta' filgħodu, l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Din se tixxandar fuq TVM2. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb u miliet mimli paċi u għena.